Għatmexxija u r-residenti fid-Dar tal-Providenza għadhom frisk il-memwarji tal-qudisa li saret is-sena li għaddiet qabel ma Mary Louise Colero Preca inħatret President tar-Repubblika. Biex tfakkar dan l-anniversarju, il-President Colero Preca żaret id-dar it-tnejn filgħodu fejn kienet iċċelebrata qudisa tal-ingrazzjament. Fil-waqt li flimkien mar-raġel tagħha Edgar Preca, il-President kixfet plakka li proprju tfakkar l-avveniment tal-ħatra tagħha. Avveniment deskritt bħala uniku mid-direttur tad-dar Father Martin Mikallef. Mikallef qal il-ħidma tal-President tul l-aħħar sena kienet imsejsa fuq il-ħtieġa li s-soċjetà tagħna tkun aktar inklusiva, ġusta, ugwali u solidali ma' kull min għandu bżonn xi tip ta' għajnuna u appoġġ. Il-President qalet li jaset id-Dar tal-Providenza l-qudisa solenni tagħha biex tgħaddi messaġġ is-soċjetà Maltija biex tiftaħ idea u tilqa' fiħdana lil kulħadd b'mod attiv. Il-President tkellmet dwar kif l-għajnuna tal-pubbliku s-servi biex fid-Dar tal-Providenza twettqu numru ta' proġetti li se jgawdu minnhom ir-residenti, b'dak l-aktar riċenti jkun ix-xogħol fuq dak li ħajkun pool terapewtiku. Lejn nofs Mejju se tkun lesta wkoll il-bitħa ta' wara l-kappella, xogħol li ilu għaddejn mis-sena li għaddiet u l-mistenni jkompli tejjeb il-kwalità tal-ħajja ta' dawk li d-Dar tal-Providenza hija d-dar tagħhom.